Luigi Zammit, student ta' 13 sena fl-iskola sekondarja fil-Kulleġġ San Ignazju u r-rebbieħ ta' din is-sena tal-Premju Papa Ġwanni 23 għat-Tjubija wara li l-għalliema kienu ilhom jinnutawh li b'mod konsistenti u minn rajħ kienet jgħinu jagħmel kuraġġ lil student ieħor. Il-President tar-Repubblika George Vella preżentalu dan l-onur waqt ċeremonja li saret fil-Palazz ta' San Anton. Waqt il-preżentazzjoni ntqal li kemm fi żmien li kien jattendi l-iskola primarja ta' Ħażabbuġ u anke issa fis-sekondarja, l-għalliema u l-LSI nnutaw lil Luigi qatta ħafna mill-ħin fil-kumpanija ta' Andrea li għandu bżonn ta' ħafna attenzjoni. Fost l-oħrajn waqt it-tluq u l-wasla tal-iskola, Luigi jagħmel kull mezz biex jaċċerta ruħu li Andrea jkun tela fuq il-coach qablu, ipoġġi ma' ġenbu, joqgħod attent li dan jieħu ħsieb saħħtu u jgħinu jġor il-basktijiet. Fuq kollox meta jara li sieħbu jkun se jaqta' qalbu minn xi ħaġa jew se jinqata' għalih waħdu, Luigi ilissinlu kliem ta' kuraġġ u jinkludih f'kollox. One News tkellem ma' Luigi li b'Andrea ma' ġenbu spjegalna l-ġurnata ta' kuljum tiegħu. Jienu Andrea marru l-istess skola, anke primarja, sa din sekondarja. F'ta filgħodu nirkbu il-bass flimkien. Mbagħad immorru l-iskola u anke jekk jkollu bżonn xi ħaġa ngħinu, skont xi jkun hemm bżonn. Spjegalna wkoll kif dan il-premju ma kienx qed jistennih. Ninsab emozjonat ħafna, jien affarijiet bħal dawn ma nkunx qed nistennihom u għad-dover tiegħi li ngħin il-ħabib tiegħi Andrea. Infatti jiena minna ta' żgħira ħafna flimkien u għalija dawn huma affarijiet normali nagħmilhom kuljum jew ta' spiss. U affarijiet bħal dawn ma nkunx qed nistennihom ma fihomx. Minnaħa tiegħu, il-President Vella faħħar lil Luigi tal-li qed iħaddan valuri nobli tal-empatija, il-ħbiberija u solidarjetà billi jkun ta' sostenn importanti għal ħabib tiegħu Andrea. Spjega li Luigi servi bħala pont bejn id-diffikultajiet marbutin max-xogħol tal-iskola u l-kapaċitajiet ta' Andrea biex anku jkun jista' jgawdi l-frott li jġib miegħu t-tagħlim u l-lob bejn il-ħbieb li tant norbtu fi żmien ta' tfulija. Il-Laboratorju tal-Paċi organizza dan il-premju ta' kull sena b'tifkira tal-Papa Ġwanni 23, il-Papa Twajjeb. Patri Dionizio Mintoff li ħoloq li organizza dan l-avveniment għal diversi snin qal li kliemu Emil Luigi qed idawwa l-umanità u jħeġġeġ lil kulħadd speċjalment liż-żgħir biex jimxu fuq il-passi tiegħu ta' Tjubija u ħnina lejn l-oħrajn. Żied jgħid li f'dinja li donnet titlef rasa għandna bżonn ta' aktar Tjubija lejn kulħadd u l-om komuni tagħna d-dinja. Ma meta nidraw barra l-kliem, mbagħad immiddu dejna, nxammru dejna u nagħmlu xi ħaġa u fil-kwiet umra ħafna fass, umra ħafna diskors, umra ħafna tlablib. Mbagħad ngħid għandna 4 min-nies tista' tħalli f'idejhom Malta.